سلام عليك ماريا بالgrazia mia il mole mie il mole mie إنبك انت في وسط النساء وإنبيرك الفراق تالجوفتيك جسوس Ave Maria Ave Sister Teresa Camilleri Agostinjana nsellimlek u nilqek għal riflessjoni oħra dwar Omna Marija. Insejħu qabel xejn semmija it-Trinità Qaddisa, b'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Naraw Marija Omna x'biħsieba tal-limna llum bit-titli oriġinali li tagħna Don Tonino Bello permezz tal-ktieb tiegħu li jġib it-titlu Marija Mara ta' żminijietna. Sa nirriflettu llum fuq Marija il-mara li tmiet l-ewwel pass. Ikolli nistaqsija lill-ispeċjalisti qed jgħid l-awtur. Fil-fatt ma nistax nifhem għaliex dik il-kelma tat-test Grek li jidilli tanja fit-tifsiriet tagħha ma għaddietx fit-traduzzjoni Taljana. Ħanfisser ruħi. Meta fl-ewwel kapitlu tal-Vanġelu tiegħu Luqa jgħid li meta telaq l-anġlu minn Nażaret, Marija qamet u marret ħaffef lejn l-għoljiet f'belt tal-Ludija. Issa fit-test oriġinali wara l-kelma Marija hemm il-partiċipju Anastasa, kelma li hi letteralment tfisser qamet. U tista' tkun kelma komuni, wieħed minn dawk il-ħafna termini ripetittivi, jiġifieri li fid-diskorsi tagħna jservu ta' kollha bejn rakkont u ieħor. U kien hekk, minħabba fin-nuqqas ta' sinifikat espressiv tagħha, din l-ommissjoni fit-test Taljan kienet tkun iġġustifikata għal kollox. Imma meta tħares sewwa il-kelma Anastasa li tfisser qamet għandha l-istess eruq tan-nom Anastasis, il-kelma klassifika li tindika il-ġrajja ċentrali tal-fidi tagħna, jiġifieri il-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Għalhekk faċilment nistgħu nittraduċuha irxu xtat. U allura meta nqisu li Luqa jerġa' jaqra l-infanzja ta' Ġesu fid-dawl tal-ġrajiet tal-Għid u għal kollox barra minn loku nissuspettaw li l-kelma Anastasa hija xi ħaġa iżjed minn sempliċi stereotype bla tifsira ta' xejn. Mill-banda l-oħra, inkunu nirriskjaw jekk naħsbu li jrid jalludi għal Marija bħala simbolu tal-Knisja irxuxtata li kollha għaġla tiċċaqlaq minn posta biex twassal aħbarijiet tajba lid-dinja. Jew inkunu niġru żejjed bil-ħsieb jekk nistqarru li taħt dik il-kelma hemm miġbura il-ħidma missjonarja tal-Knisja li wara l-qawmien tal-mulej għandha l-missjoni li ġġorr fil-ġuf tagħha lil Ġesu Kristu biex toffrih lill-oħrajn kif fil-fatt għamlet Marija ma' Eliżabetta. Ħanixħetha hekk, qed jgħid l-awtur. Madankollu hemm konklużjoni li għalija ċara
Li mqar jekk il-kelma Anastaza għamet, tinsewx il-kelma Anastaza hija għamet. M'għandix dik it-tifsira teoloġika li dwarha tkellim, xorta qiegħda hemm biex tafas fuq dan il-punt. Biex turina kemm kienet determinata Marija. Marija hija hi li tiddeċiedi li tiċċaqlaq l-ewwel ħadd ma ħeġġiġha. Hija hi li tivvinta dan il-vjaġġ. Ħadd minn barra ma jsuġġerihula. Hija hi li taqtaħħa li għandha tmitt l-ewwel pass. Marija f'kelma waħda ma toqgħodx tistenna lill-oħrajn jieħdu l-inizjattiva huma. Marija semmija mill-aċċent diskret ħafna li jagħmel l-anġlu dlong tintebaħ li qaribitha kienet f'diffikultajiet serji. Għalhekk bla ma tħalli xejn iżommha u bla ma qagħdet tistaqsi lilha nfisha jekk kienx biċċa tagħha jew le, tibda l-partita. Għamlet il-bagalji u telqet Marija. Telqitilha lejn l-għoljiet tal-Ludija, tħaffef, terġgħu tgħid, jew kif jitraduċi xi ħadd imħażba. Hawn għandna l-elementi kollha biex naqraw f'dawn ix-xquq tal-verbi maġla l-istil dinamiku ta' Marija mingħajr invadenzi. Stil li mbagħad hu ikkonfermat fit-tieġ ta' Kana meta wara li ħasset id-diffikultà li fiha kienu sabu ruħhom l-arajjes mingħajr ma talbuha huma, Marija lagħbet hi l-ewwel karta u laqtet il-musmar fuq rasu. Kellu raġun biex ibih Dante Alighieri meta stqar li l-qalb tajba tal-Verġni Marija mhux talli tidħol għal min idur lejha, imma ħafna drabi min jedda taqbes għal min hu fil-ħtieġa. Kemm qed tkellimna eżis semmija dinomina. Induru lejha l-denomna u ngħidula Santa Marija, mara li tmiet l-ewwel pass, Ministru l-aktar ħelwa tal-grazzja li tiġi mingħand Alla, qum mill-ġdid, kollok maġla u ejja għenna Marija qabel ma jkun tard wisq. Santa Marija, mara li tmiet l-ewwel pass, Ministru l-aktar ħelwa tal-grazzja li tiġi mingħand Alla nerġgħu ngħidulek. Qum mill-ġdid, kollok maġla u ejja għenna qabel ma jkun tard wisq. Ferm għandna bżonnok Marija, toqgħodx tistennina nitkarbulek aħna, antiċipa kull karba tagħna għal ħniena tiegħek. Hu id-dritt tal-preċedenza fuq l-inizjattivi kollha tagħna. Meta dnub jaffiġna u jwaħħalna toqgħodx tistennina nindmu Marija, obsor minn qabel il-karba tagħna għall-għajnuna. Ħaffef dritt lejna u poġġi f'posta it-tama madwar id-disfatti tagħna.
jekk ma tasal xint qabilna, mank ħila jisobina ma jkollna. Jekk ma tkun xint li tiċċaqlaq l-ewwel. Aħna Marija nibqgħu imwaħħlin fit-tajn. U jekk ma tkun xint li tħaffer fil-qalb tagħna ċisterni ta' nostalġija, lanqas il-bżonn ta' Alla ma nibqgħu inħossu. Santa Marija, mara li tmiet l-ewwel pass min jaf kemm drabi fil-ħajja tiegħek fuq din l-art għad ġibt lin-nies għax dejjem antiċipajt lill-oħrajn kollha fl-appuntamenti tal-maħfra. Min jaf bliema għoża Marija wara li dik li toqgħod quddiemek tkun għamlitlek tort kont tqum int l-ewwel u tmur tħabbat fuq il-bib tagħha u teħlisha mill-iskomdu bla ma stmerrejt it-tannieqa tagħha. U min jaf bliema ħlewwa fil-lejl tat-tradiment qomt biex tilqa' fil-man tiegħek id-dmugħ qares ta' Pietru. Min jaf kif ħriġt qalbek tħabbat sitta minn darek biex twarrab lil Ġuda mit-triq tas-suwiċidju. Kasra li ma lħaqx sibtu Marija. Imma ma neħduwiex bi kbira li wara li niżżilt lil Ġesu mis-salib int mort tniżżel ukoll lilu mis-siġra u rġajt ġbartlu il-membri ta' ġismu fis-sliem tal-mewt. Għatina nitolbuk Marija l-qawwa li nkunu aħna li mmiddu l-ewwel pass kull darba li hemm maħfra x'nagħtu. Għamilna bħalek, esperti tal-ewwel pass. Tħallinix inħallu għall-għada laqgħa ta' paċi li nistgħu nikkonkludu llum. Aħraq id-dewmien tagħna biex niddeċiedu. Warbilna minn ħsiebna l-inċertezzi ikkalkulati tagħna. Eħlisna mill-atteġġjament ikrah ta' min jgħejja jistenna il-mument it-tajjeb jasal. U għatina l-għajnuna biex ħadd minna ma jħalli l-ħuq fuq ix-xwieg waqt li jtenni bistmerrija lilu jmiss jitħarrek l-ewwel. Araw is-sammija. Kemm tridilna ġitomna Marija, kemm qiegħda tallimna. Santa Marija, mara li tmiet l-ewwel pass, li ħadd iżjed minnek mu hekk espert fil-metodu preventiv li kapaċi tiġri qabilna l-kol ħafifa tas-sew biex tilab minn qabel fil-partiti tas-salvazzjoni. Ilab minn qabel ukoll fuq il-qalb ta' Alla Marija biex hekk meta għad inħabtu fuq il-bib tas-sema u nidhru quddiem l-Etern aqta' int minn qabel is-sentenza tiegħu. Qum Marija għall-aħħar darba mit-tron tal-glorja tiegħek u ejja ltaqa' magħna. Aqbdilna jdejna u ostorna taħt il-man tiegħek. Bleħħa ta' ħnina f'għajnejk antiċipa l-verdett tiegħu ta' grazzja. U hekk inkunu żguri li naqalgħu il-maħfra. Għax l-ikbar għena ta' Alla u dak li japprova dak kollu li tkun iddeċidejt int, Omna Marija. Ejjew eżis semmija nkomplu niltaqgħu ma' din Omna Marija mimlija ħniena permezz ta' dan it-titlu oriġinali. Marija, Mara Missjonarja.
L-esperti jiżgurawna li dan hu l-eqdem test Marjan tat-Testament il-Ġdid. Insibuh fir-raba' kapitlu tal-Ittra lill-Galatin li jgħid: Meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bagħat lill-ibnu imwieled minn mara. Is-silta din li tesprimi imqarr fis-sempliċità kollha tagħha, kobor li ma bħalu. Mhux biss għax tkellimna dwar staġuni issa maturi għall-fidwa, imma anki għax b'dak li mwieled minn mara trid tfissrilna żewġ punti importanti. L-ewwel, l-Etern iniżżel eruqu fil-familja tal-bnedmin marel. L-Etern sar bniedem bħali u bħalek eżis semmija. U t-tieni, Marija tniżżel eruqha fil-pjan salvifiku ta' Alla. Imma dak li jolqotni l-iktar f'din il-frażi mhux tant l-istqarrija ċara tal-maternità divina ta' Marija, daqskemm il-fatt li sa midħul mistħi tagħha tal-bidu fuq il-palk xeniku Bibliku, Marija tidher ma' ġenb missjonarju. Iva, għax Ġesu Kristu f'dan it-test hu ppreżentat bħala il-mibgħut il-kbir ta' Alla. Il-verb bagħat fil-fatt huwa it-terminu tipiku li jindika missjoni, jibgħat. Jikkwalifika Alla lill-liben b'mod ċar daqs il-kristall bħala l-apostlu tal-missier. U allura ma tidrilkomx ħaġa tal-għaġeb li Marija biex tidher fuq is-setaħ tal-istorja tas-salvazzjoni għażlet li turi ruħha fil-pubbliku għall-ewwel darba strettament assoċjata mal-missjonarju l-kbir mal-iben ta' Alla, donnu biex aħna nifhmu li il-karattru fundamentali tal-figura tagħha ta' u dak ta' missjonarjetà. M'għandniex xi ngħidu eżis semmija. Fil-Vanġelu nsibu tant siltiet li juru b'mod iżjed konkret il-funzjoni missjonarja ta' Marija. Biżżejjed u veru naħsbu fiż-żjara għand kuġinitha Eliżabetta. Kważi kważi il-Verġni qed tiċċaqlaq imbuttata mill-istess verb li jafas lill-Anġlu Gabriel biex iwassal f'Nażaret l-aħbar it-tajba. Kien mibgħut dall-Anġlu. Qawwija wisq l-għajta ta' dak il-verb. Billi ma ġiex eżawrit bl-inżul tal-Anġlu fuq l-art, ferra dinamiżmu li kien fadallu fih fuq Marija. Li dlog marret Marija tħaffef lejn l-għoljiet tal-Ludija. Kelma waħda, anke Marija kienet mibgħuta. Fl-eruq tal-vjaġġ tagħha hemm għal darb'oħra il-verb tipiku missjonarju. Marija bdiet għal dik il-qawwa li ħasset is-suqa u bi Kristu f'ġufa saret l-ewwel ostensorju tiegħu. Nidiet il-purċissjonijiet tal-Corpus Domini u marret wassal b'xarit ta' ħelsien lill-qraba imbeda. Dak li għamlet Marija. Din is-silta u f'oħrajn nistgħu naħsbu kull darba li niġu biex nitkellmu fuq Marija bħala messaġġiera tal-bxara tajba. Imma jidilli li jekk irridu nilmħu id-dimensjoni missjonarja tagħha m'hemmx episodju Bibliku li ħabbata mal-qawwa teoloġika ekkanja
ta' dak id-debut tagħha ma' ġenb Kristu kif jiġi muri lilna fl-ittra lill-Galatin. Nitolbuha bil-qalb is-semmija lil din omna u ngħidula Santa Marija, mara missjonarja, għati toma lil ħajja nisranija tagħna dik il-ħeġġa li lilek ħabbara tad-dawl xprunatek tħaffef fit-toroq tal-Palestina. Santa Marija, mara missjonarja, għati lill-Knisja tiegħek lena li tiskopri mill-ġdid moħbija qalb li mnieżel tal-verb tibgħat l-eruq tal-vokazzjoni oriġinali tagħha. Għenna l-Knisja tkejjel lilha nfisha ma' Kristu u ma' ħadd aktar. Bħalek Marija li xħin ma' sebħ tar-revelazzjoni neotestamentarja dert ma' ġenbu il-missjonarju Ġesu il-kbir ta' Alla lilu għażilt bħala l-unika riga tal-ħajja tiegħek. Meta l-Knisja toqgħod titlajja fl-erejjex tagħha fejn ma jasalx sa widnejna il-krib tal-foqra, għatiha l-kuraġġ li toħroġ mill-kamp tagħha. Meta tiġi ttentata ma titħarrikx minn fejn waqfet dara ċaqlaqa int minn dawk li taħseb li huma s-sigurtajiet tagħha. Meta timtet fil-pożizzjonijiet li laħqet, reda int Marija bil-ilma qiegħed tagħha. Mibgħuta minn Alla għas-salvazzjoni tad-dinja, il-Knisja imamula biex timxi mhux biex teħel f'post wieħed. Marija omna, edilla f'qalba lill-Knisja passjoni kbira għall-bniedem. Verġni fitqala bħalma inti urija l-ġeografija ta' tbatija. Li bħalek timxi minn post għall ieħor imlija bit-tieba għal kull minnu fil-bżonn u għamel li ma jkun ħsiba f'xejn iżjed ħlief kif ħadd tirrappreżenta lil Ġesu Kristu kif għamilt int mar-Rajja, max-Xmum, mal-Anġli tal-Lvant u ma' 1000 personaġġ ieħor anonimu li kienu qed jistennew il-fidwa. Santa Marija, mara missjonarja, aħna nitolbuk għal daw kollha li għax ħassew iktar mill-oħrajn il-faxxinu qawwi ta' dik l-ikona li turik ma' ġenb Kristu il-mibgħut speċjali tal-missier ħallew kull ma kellhom l-aktar għażiż biex iħabbru l-Vanġelu f'artijiet imbeda. Weżżinhom int Marija lil dawn il-missjonarji fit-taħbit tagħhom, roddilhom is-saħħa f'lejja, ħarishom minn kull periklu, lil ġesti li bihom jitbaxxew fuq il-ġrieħi tal-foqra għatihom il-karatteristiċi tal-ħlewwa verġinali tiegħek. Poġġi fuq fommhom kliem ta' paċi. Għamel Marija li jittama li biha huma jippromuovu l-ġustizzja fuq din l-art ma tgħaddix fl-importanza lil dik l-istennija sopranaturali għal smewwiet ġodda u art ġdida. Imla s-solitudni tagħhom. Xejjen minn ġoruhom il-qris tan-nostalġija meta jkunu jridu jibku. Offri lil rashom Marija l-ispalla tiegħek ta' omm.
għamilhom xhieda tal-ferħ. Kull darba li jirritornaw fostna bil-fwieħa ta' trunċiera fuqhom għatina li nistgħu nixorbu l-kol mill-ħeġġa tagħhom. Meta mqabbla ma' tagħhom ħatidher f'għajnejna dejjem iżjed mitluqa l-azzjoni pastorali tagħna, iżjed fqira il-ġenerożità tagħna, iżjed assurd il-ġid tagħna. U hekk waqt li nagħmlu tajjeb għal drabi kollha li għadna ntellaw u nniżlu narfu fl-aħħar mill-aħħar inħaffu biex nibdew nirremedjaw. Santa Marija, mara missjonarja, għati toma lil ħajja nisranija tagħna b'dik il-ħeġġa li lilek ħabbara tad-dawl xprunatek tħaffef fit-toroq tal-Palestina. Ġarra tal-Ispirtu Santu sawwa biż-żejt qaddis tiegħu fuqna biex iqeddilna f'qalbna in-nostalġija tal-ibat-trufijiet tal-art. U bqar jekk il-ħajja torbotna mal-artijiet u żminijiet li fihom twelidna, għamel li nħossu daqstant ieħor. Ir-ros ma' għonqna in-nifs tal-ġimiegħi li għadhom ma jafux b'Ġesù. Iftħilna jnejna bera biex narfu nilmħu id-batijiet tad-dinja. Għamel li l-protesta tal-foqra ma tħallinix kwieti Marija. Inti fid-dar tal-Eżabetta li sint l-isbaħanja tat-teoloġija tal-liberazzjoni nebbaħna bil-kuraġġ tal-profeti. Għamel Marija li fuq xuftejna il-kliem tat-tama ma jkunx giddib. Għenna nħallsu bil-ferħ il-prezz tal-fedeltà tagħna lejn il-mulej u eħlisna Marija mir-rassenjazzjoni. Grazzi Marija tat-talim li qed jogħġbok tnissel fija u fis-semmija tagħna. Nsellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Isa Maria, Malla